Taf tgħid li da xi rwol eżattament ħajkollhom dal-150 persuna li il-Ministru ħass il-bżonn li kellu jdaħħal mal-Gvern? Dik l-ewwel mistoqsija. U t-tieni mistoqsija jekk inti kieku inti bħala Ministru tagħmilx l-istess ħaġa, ġifieri taqbad xi 150 persuna mid-distrett tiegħek illi fuq tikkontesta u ddaħħalhom mal-Gvern. Hekk sena qabel l-elezzjoni. Din hija xi ħaġa li rajt fil-gazzetta, jiena ma nkunx naf l-operat day to day tal-Water Services, tifhemni li jiena ma nkunx naf l-operat ta' aġenziji li laqqas jiena responsabbli tagħhom. Issa jiena naf li l-Water Service Corporation għandha ħtiġijiet tagħha, issa kemm huma dak il-ħtiġijiet u kemm hemm bżonn jiġu impjegati persuni biex jaqdu dak il-ħtiġijiet, dik hija xi ħaġa li l-Water Services sa dik id-dettalji dwarha. Taħseb li 150 il-kwistjoni tad-distrett din hija dak li tajt inti, ġifieri inti qed tgħid li dawn in-nies il-Water Services qed tgħid li għandha bżonn huma minn distritt partikolari jiena konvint li. Le dak skont ġi rapportati ġifieri. Skont ġi rapportati. Kieku inti tagħmel ma Ministru, għax ma tlix kieku inti tagħmilx. Ma nafx. Ministru, ħun għarba ċanza weġib li jekk ma jimportax għal-mistoqsija. Ministru, weġib, saqsejtek mistoqsija, kieku inti tagħmel l-istess ħaġa fil-Ministeru tiegħek? Thank you very much. Ministru, jimportat weġib li għal-mistoqsija jekk weġbok. Ministru, tagħmlu press conference kuljum u laqas ittuna ċans nistaqsu jew tweġbuna. Ma dik mhux saqsejtu fuq A, weġibni fuq B. Għawek, ma tistax tiġbed iktar. Qed ngħidlu jiena, Tiġbed iktar. Il-press conference biċċa ġew. Ejja, ma nafx għalfejn għamlu hekk.